Waqt l-attività politika li saret il-Ħadd fil-Mellieħa, tkellmu wkoll il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Roselyn Borg Knight u Peter Agius, kif ukoll il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Mellieħa Hilary Fenech. Peter Agius qal li hemm bżonn li pajjiżna jisfrutta aktar l-Unjoni Ewropea u nkunu aktar ambizzjużi. Jekk isir aktar investiment fuq oqsma differenti, il-pajjiż jipprovdi aktar opportunitajiet għal setturi differenti, fosthom iż-żgħażagħ, in-negozji u s-sajjieda. Peter Agius semma kif hemm bżonn li pajjiżna jħaddem aħjar il-fondi diretti ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Irridu nerġgħu nkunu ambizzjużi. Irridu nsaħħu idejn in-negozji Maltin, il-kumpaniji Maltin biex japplikaw direttament għal fondi Ewropej. Tkellmet ukoll is-Segretarja Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista u kandidata għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Roselyn Borg Knight li semmiet li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien konsistenti fid-diviża tas-saltna tad-dritt. Hija qalet li l-ħaddiema Maltin u s-sidien tan-negozju għandhom bżonn li jingħataw vuċi akbar biex ikunu jistgħu jisfruttaw il-potenzjal tagħhom bid-dritt u mhux b'nepotiżmu. Il-Partit Nazzjonalista ħajibqa' jaħdem li l-ġustizzja tingħata fil-ħin minn rappreżentanti u newtrali, kompetenti, etiċi u indipendenti li huma aċċessibbli għandhom riżorsi adegwati u jirriflettu l-għamla tal-komunitajiet li jservu. Għamel intervent ukoll Hilary Fenech, Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Mellieħa, li qal li residenti Mellieħin jinsabu diżappuntati bin-nuqqas ta' ħidma min-naħa tal-Kunsill. Aktar minn hekk, Hilary Fenech qal li l-intħil tal-Gvern Laburista wassal sabiex fil-Mellieħa kompla żvilupp mhux sostenibbli biex jitħarsu l-interessi tal-ftit. Huwa tenna l-weda li kunsill b'maġġoranza nazzjonalista se jkun determinat li jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-Mellieħin bħalma kien sar qabel l-2013. Illum il-poplu Mellieħi jista' jiġġudika u jqabbel bejn dak li sar sal-2013 u dak li sar wara. Jista' jiġġudika għat-tip ta' proġetti li saru fl-2013 sal-2013 bħala ngħidu il-Park tal-Familja, it-tisbieħ tal-Misra ħżjara tal-Papa, it-tkabbir tal-bini tal-Kunsill. B'sala tikkomoda l-korsijiet, sfin u laqgħat ġofija, servizzi ta' Kunsill tas-Sigurtà Soċjali, toroq ġodda u oħrajn.